Waqt li pajjiżna għaddej mill-akbar kriżi politika reċenti fl-istorja tiegħu, il-mexxej laburista Joseph Muscat is-sibt kien fl-Italja għal dik li oriġinarjament kellha tkun żjara uffiċjali iżda eventwalment spiċċat sempliċement vakanza. Dan hekk kif l-iskandli li rikbu lil Joseph Muscat tant li kellu jirriżenja waslu biex titħassar ikla li kellu mal-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte u kkanċella d-diskors tiegħu waqt konferenza f'Ruma. Anke żjara mal-Papa nbidlet minn waħda uffiċjali għal laqgħa privata. Laqgħa li qed tqajjem diversi mistoqsijiet fosthom min ħallas għal delegazzjoni sħiħa li mhux biss kienet tinkludi lilu, lil martu u wliedu imma wkoll diversi membri oħra tal-familja. Din il-laqgħa mal-Papa saħansitra spiċċat fuq il-midja internazzjonali għal raġunijiet ħżiena. The Sunday Times tal-Ingilterra spiċċat tirridikola lil Joseph Muscat bit-titlu "Il-Prim Ministru ta' Malta jipprova jakkwista selfie mal-Papa". Dan b'referenza għal fatt li Muscat ma tħallix jieħu miegħu lill-midja għal din il-laqgħa li ġiet relegata għal waħda privata. Dan għal kuntrarju ta' kwalunkwe żjara oħra ta' Prim Ministru fil-Vatikan. Qabel saret il-laqgħa anke l-Catholic Herald, ġurnal awtorevoli għall-aħbarijiet reliġjużi, ta' rendi kont tal-iskandli li l-Gvern Laburista jinsab mifni bihom u l-ħsara li dawn għamlu lil pajjiżna. Miż-żjara fl-Italja jistona wkoll fatt ieħor waqt li l-uffiċċju tal-Prim Ministru bat ritratti tal-laqgħa bejn il-familja Muscat u l-Papa mhux l-istess jista' jingħata l-laqgħa mal-Prim Ministru Taljan. Fil-fatt din il-laqgħa li ma kinitx imħabbra qabel ġiet komunikata lill-midja wara li saret permezz ta' stqarrija ta' 4 linji xotti. Fiha jingħad biss li ż-żewġ mexxejja ħadu rendikont tar-relazzjonijiet tajbin ħafna bejn iż-żewġ pajjiżi. L-istqarrija bla ebda ritratti annessi magħha ma tinkludi l-ebda prova li l-laqgħa saret u jitqajmu diversi dubi dwar jekk din kienx biss eżerċizzju biex il-gvern jipprova jtejjeb l-immaġni tal-mexxej Laburista. Muscat tant ġie ridikolat li anke l-midja Laburista spiċċat tuża ritratt antik ta' Conte ma' Muscat f'pajjiżna quddiem Kastilja biex tagħti l-impressjoni li l-laqgħa li saret kienet waħda uffiċjali.